l-edizzjoni tal-lum tal-programm tagħna ngħiduha kif inhi. L-isfortuna hi illi din hija l-aħħar edizzjoni ta' dan il-programm, forsi din hija aħbar illi dawk li normalment isegwu dan il-programm mhux qed jieħdu pjaċir biha, però din hija l-verità dan huwa l-aħħar programm ħanispiċċaw millum. Tgħidu li x'ġara. Kif tafu jiena ili hawnhekk inxandar il-programmi issa naqra mhux ħażin mill-1998 kollox 21 sena, ġifieri. Dejjem kellna minn kollox daqqa jkollok il-breakfast show, daqqa jkollok programm wara nofsinhar, ġifieri dejjem minn ħaġa l-oħra minn programm l-ieħor wieħed jifhem ukoll anke l-eżiġenzi tal-istazzjon li jbiddel u jagħmel u aħna nduru naqdu mal-istazzjon u hekk għandu jkun ukoll għaliex aħna rridu nagħmlu l-parteċipazzjoni tagħna, però is-soltu forsi l-affarijiet jibqgħu għaddejjin, aħna ma ngħidu xejn ma nkunux daqshekk ċari u nibqgħu għaddejjin bl-affarijiet, però din id-darba der li nixtieq niċċara xi ħaġa minħabba illi qed jiġru ħafna affarijiet hemm barra allura dak li jkun jista' jkun illi idawwar l-istorja u jinterpreta kif irid u jgħid tara indri telaq ukoll ma dawn l-affarijiet kollha li qed jiġru m'għandha x'taqsam xejn. Ħanfehmkom eżattament x'ġara biex intom tifhmu u kulħadd ikun jaf il-verità. Wara kollox tal-programm jismu ngħiduha kif inhi u jiena ħanibqa' bil-prinċipju minn kif dejjem kont illi ngħidha kif inhi. U hekk ħanagħmel. Jiena nhar it-tlieta li għadda irċevejt email ma' chairman eżekuttiv ta' Media Link Communications li huwa Pier Portelli u fl-email Pier spjegali li mill-iskeda tas-sajf jixtieq li jagħmel cost cutting. Cost cutting hija ġifieri jaqta' l-ispejjeż u allura l-programm ngħiduha kif inhi xtaq li jaqaf ma jibqax jixxandar għas-sajf. Ġejt offrut programm wieħed ngħiduha kif inhi fil-ġimgħa u mbagħad il-programm wara 3 xhur nerġgħu nibdew minn Ottubru. Jiena din l-email wieġibta billi qed lil Pier Portelli jekk inti qed ħares lejn dan il-programm bħala cost u allura trid tagħmel cost cutting jiena ħanejnek anzi tagħmel il-cost cutting iktar kmieni u mhux kif qed tgħidli inti mhux mis-sajf imma minn 3 ġimgħat qabel. Infatti jiena ddeċidejt illi allura dan il-programm inwaqfu propju illum ħalli l-ispejjeż tal-istazzjon jonqsu millum. Naturalment jiena ninsab id-disappuntat għal diversi affarijiet, għal diversi raġunijiet fosthom illi kif ħafna minnkom tafu jiena provajt nagħmel ħilti kollha wara li jiena spiċċajt mill-breakfast show fil-ħodu li kien programm segwit ħafna, però mbagħad it-tibdiliet li seħħew naturalment dejjem għal ġid u anke rebranding eċetera li sar. Jiena aċċettajt il-fatt li jiena nkun qiegħed fis-slot fil-għaxija. Kif tafu ċ-chairman eżekuttiv kienu stess li tkellem ħafna favur dan il-programm f'diversi okkażjonijiet fosthom anke meta kienu ħarġu surveys illi kienu jindikaw illi dan il-programm għandu wkoll anke faxxa ta' nies ġodda illi qegħdin anke jisimgħu dan il-programm. U tinsewx li dan il-programm beda b'suċċess kbir is-sajf illi għadda. Allura dik li ma stajtx nifhem jiena li allura jrid iwaqqaf issa dan il-programm propju fis-sajf fl-istess żmien meta konna ngħidu kemm qegħdin tajjeb. U allura jiena jidhirli illi f'dan l-istadju jiena għandi nieqaf kompletament u allura nixtieq nagħmel ringrazzjamenti, però xtaqt nagħmel din ċara biex kulħadd ikun jaf eżattament x'ġara u mhux kulħadd jibda jinterpreta l-affarijiet kif iridu u n-nies intom minn barra, intom is-semmija tagħna lejali tagħna jixirqilkom allura li tkunu tafu l-affarijiet kif huma u mhux tgħidu wara intri waqaf u qabad u waqaf. Nirringrazzja lid-diriġenti tagħna li afdawni matul dawn is-snin kollha permezz ta' programmi differenti diversi li jien għamilt, ippermettuli nirringrazzja ħafna lill-mistidnin kollha li b'xi mod jew ieħor tawna dawn is-suġġetti kollha, tkellimna, ddiskutejna dwar kollox, l-opportunità li tajna lilkom li titkellmu, l-opportunità li tajna liż-żgħażagħ tagħna f'dan il-programm qatt ma kellna opportunitajiet qabel li jkollna iż-żgħażagħ hawnhekk jiddiskutu, jaqsmu l-ħsibijiet tagħhom magħna. Nixtieq nirringrazzja ħafna lil Rocco li kien magħna kif tafu fil-programm li kont nagħmel filgħodu kien iċempilli huma mbagħad meta bdejt nagħmel dan il-programm jiena ddeċidejt illi ndaħlu bħala Rocco illi nċempluhom mill-għalqa
rokna li tant kontu tistennew u tieħdu gost tisimgħuha. Nirringrazzja ħafna lil Karmel Ġikawki biż-żewġ kodba tiegħu illi wkoll anke wassalnilkom kuljum u nirringrazzja wkoll lil dawk kollha li b'xi mod jew ieħor għenu biex dan il-programm ikun suċċess. Però kif qedtilkom, kollox jasal fit-tmiemu u id-deċiżjoni illi jiena ħadta kemm għal-ġid tal-istazzjon għax jiena ma rridx indaħħal l-istazzjon fi spiża, dik li tissejjaħ spiża, illi jiena nixtieq ngħidilkom illi jekk jiġini ċ-ċans illi nippubblika l-ispiża tiegħi x'inhi nippubblika, però ma nippubblikaħiex għax ħadd ieħor għadu ma ppubblikax l-ispiża tiegħu x'inhi. U allura jiena nixtieq illi tkunu tafu x'inhi l-ispiża ta' dan il-programm, però meta nkunu nafu l-ispejjeż oħrajn x'inhuma wkoll. U jiena lest li nagħmilha għaliex jiena m'għandi l-ebda problema li nippubblika l-invoices tiegħi għaliex jiena self-employed u allura hawnhekk nitħallas ta' kull programm illi nagħmel. Nirringrazzja ħafna lilkom li segwejtuni, il-lealtà li għandkom u nirringrazzjakom immens tal-appoġġ li dejjem tajtuni. Però wasal il-moment illi jiena wkoll anka nisparixxi ftit u anka minna ħatijaj nkun nista' nirrifletti dwar il-ħajja personali tiegħi.